Senjuri, jena għamel kim sejkel nistedinkom għal program jen nistaqsi. Ħajkun program ta' diskussjoni fejn niddiskutu issues li huma lokali u anka internazzjonali ma' diversi mistiedna kull ġimgħa. Ovvjament, l-opinjonijiet li jiġu diskussi waqt il-programm mhux neċessarjament ikunu l-opinjoni tal-istazzjon Smash Television. Illum xtaqt nistieden il-guest tiegħi, Mr. Terence Portelli. Ejdinna daqsxejn ftit fuqek ħa niddiskutu l-inflazzjoni li ovvjament bħalissa qed tiġi diskussa ħafna għax ovvjament qed jolew ħafna l-prezzijiet kemm minn barra kemm lokalment. Allura huwa importanti naħseb fil-fema tiegħi li nagħtu opinjonijiet diversi biex forsi jkollna soluzzjonijiet aħjar għal kulħadd il-qudiem. Tgħidilna forsi fiex qed tistudja l-linja tiegħek u forsi daqsxejn qed fuqek. Mela, jiena kwalifikat fuq Administration and Management u palissa jiet niddraftja it-teżi tiegħi biex nġib Masters fil-Filosofija, Politika u Ekonomija u qed nispeċjalizza fuq l-Austrian School of Economic Thought. Jiena nħobb l-arti marzjali u koll u nħobb il-mużika, ndoq il-pjano u l-kitarra. Bażikament jiena t-teżi tiegħi li qed nagħmel huwa fuq kif ħa niħħendiljaw dil-biċċa ta' xogħol ta' l-inflazzjoni minnaħa ta' currency. Sewa, kif jekk tfalli l-currency, kif Malta tista' terġa' tintroduċi l-lira Maltija u l-gold standard. Għax palissa din fi żminijiet fej għandna ġiex case study sewa, at this moment in time, fej għandek il-Venezuela li l-passo fallit u għedin jużawlek il-gold nugget biex exchange ġew jixtru l-affarijiet sewa u għandek iċ-ċajna li għedha t-esperimenta bil-kripto sewa u għedha t-prova fil-free trade zones li għandha ġew l-Afrika sewa tħaddimhom hemmhekk u it-test the waters. Nara wkoll is-Central Banks fi 2018 bdew jistudjaw l-possibilità li jadottaw il-kripto jew Bitcoin sewa bħala in-national currency. U għedin fi żmien fej in-national currencies sewa ħajkollha saw. Sewa, għandek iċ-ċajna, l-ewwel superpower li għandha tikkollassala il-yen, meta tnejt il-currency, il-fiat currency biex niftehmu l-flus tal-karti. U għandek il-passo li tilfet il-valur kompletament li l-ewwel pajjiż tista' tgħid li fallitu l-currency tiegħu kompletament. Sewa, allura t-teżi tiegħi huwa fuq da scenario, sewa, kif innaqsu l-impatt minnu u kif nistgħu nqumu fuq saqajna nerġgħu soluzzjonijietna aħjar. Ovvjament, palma ġo spjegajtlek fit-teżi nissapportja il-gold standard, sewa, u qed tipprova nispeċjalizza fuq il-Hayekian system tal-Austrian School of Economic Thought. Okay. Mela, biex immorru daqsxejn fil-xenarju lokali, għax ovvjament ħafna min-nies dak isu jinteressuhom il-bottom line biex jaraw. Ħossu l-flus, il-valur tal-flus qed jonqos fil-verità. Din il-ġimgħa prattikament mill-ewwel tas-sena għolew ħafna affarijiet li huma basic. Sewa, issa dan mhux jidru huma fatti, għolew għandek il-ħobs għolilek b'xi 20%, għandek l-affarijiet tal-ħalib lokali li jolew pratikament 40% qed nitkellmu percentaġġi enormi. Vol dir li minnu fuq il-paga minima jew xi ħaġa dan ovvjament ħajħossu. Taħseb li r-raġuni għax jisu qed jitfgħu kollox fuq il-COVID. Taħseb hija l-COVID biss jew affarijiet iktar deep li forsi sallu madna maħniex niddiskutuhom. Jew il-politiċi qed jevitaw li jiddiskutuhom aħjar minn hekk. Il-COVID fil-verità dik li tidher. Hemm fatturi oħra li ma jidrux. Aħna ngħixu f'problema għall-West. Noħolqu policies sewa li daw il-policies kif joħolqu problema ma ngħidux għax ħloqna policy li ma kienitx tajba jew qej naraw fejn morna ħażin. Naraw fejn morna ħażin, iva, naraw il-problema, però biex niħħendiljaw il-problema noħolqu policy oħra. Però l-policy l-antika, ir-root cause tal-problema nħallu hemmhekk. Sewa, allora naqbadlek naqaf biex nirrispondik mill-root cause li jiena nħoss li hija tibda mill-currency, mill-euro. Sewa, biex nfhem kemm xejn id-differenza bejn currency
u flus. L-euro hija currency, mhux flus. Sewa. Currency hija medium of exchange. Sewa, l-istess bħall-flus. Medium of exchange, jiena mitlek biċċa xogħol, sewa, u inti ħallasni tagħha. Sewa, vuoi diri jekk jiena rrid nixtri servizz jew prodott, qed nuża l-currency biex nieħu dak li rrid. Sewa, unit of account biex jiena nkun naf jekk il-business tiegħi u x'qed jagħmel profitti jew le. Sewa, jiena ovvjament għandi xi ħaġa I'm looking at digits, xi ħaġa li nisa ninterpreta. Sewa. Portable, jekk irrid immur minħawsal mill-liħa bil-flus nista' mmur bihom, sewa tfajthom ġol kartiera u mort. Sewa. Huma durable, nista' naffiġlek karta tal-5 euros u modda bielek, sewa. Imma tista' taqbad tidrid tagħhom tfajta ġol kartiera. Qed tifhem? Però ma nistax naqbad naqtaħax tlifta. Sewa sakemm ma tmurx il-bank u mbagħad jiqablulek is-serial number u xi tfu jdiri xorta ma tantx hija daqshekk durable. Divisible jekk inti trid tixi xi ħaġa ta' 5 euros u għandek 10 euros, sewa ġejta u tal-ħanut m'għandux hija biex itik, ġejta għandi tgħid li isma' għandek issara fli 10 euro, tajtek 5 u 5. Mela il-currency tinqasam sewa u it's dividable sewa u it's fungible sewa il-currency fungible x'inhi interchangeable jekk jiena tajtek 10 euros ħadtini xi ħaġa lura ta' 10 euros. Mhux ħadtini xi ħaġa ta' 50 u mhux ħadtini xi ħaġa ta' 2. Ħadtini xi ħaġa ta' dak il-valur sewa biex jien nagħtek dik it-10 euros sewa. Issa naraw naqal l-enti ta' flus għax flus imbagħad għandhom karatteristiku ieħor vera importanti li currency m'għandix. Sewa, medium of exchange, l-istess bħall-currency, unit of account, l-istess bħall-currency, portable bħall-currency, għandek naqgħod diffikultà x'hekk. Jekk għandek kilo deb mhux ħadd mur iġorru miegħek inti. Sewa. Durable u durable iktar minn currency għalxiex għax tista' taqta' biċ-chaser ingott, sewa, però xort baqalek l-ingott. Tifhem xort għandek nofs kilo u nofs kilo, jekk huwa tal-kilo, sewa. Nista' ndewbu, però biddel il-forma tiegħu, sewa, vuoi diri fejn tidħol durable u iktar durable minn currency. Sewa, huwa divisible jekk jintajtek 1 pound of gold sewa u trid tgħini half a pound of gold lura sewa bħala bqija ħaddieli sewa. Huwa fungible l-istess bħall-currency, però għandu dil-karatteristika, sorry. Għandu store of value over a long period of time. Sewa, jekk jinqabel u ħanibdew mill-currency l-ewwel. Sewa biex nispjegawha din. Mela meta inti għandek pajjiż, kontinent li di mhux Malta biss ġrat, di ġrat madwar id-dinja bekk qed infil parti minn din il-problema. Il-credit expansion biex inti kellna eżempju il-tkabbir ekonomiku li kellna sewa aħna ġew rikwestjati an X amount of currency, ħalli n-nies imurru l-bank u jkunu jistgħu jisselfu. Biex iktar ninkoraġġuhom tajnihom a cheap interest rates. Sewa, ħalli n-nies iktar jiddejnu. Sewa. Di għandha l-problemi tagħha. Sewa, għax inti qed timmanipula l-flus. Qed tipprintja ħafna flus qabel ma ġew iġġenerati mill-ekonomija tal-pajjiż jew tal-kontinent, whatever. Sewa. Issa di mhux xi ħaġa li ġrat il-bieraħ jew biraħ tlula, sewa di la ġejja minn żmien ancient Greek sewa. Ħan semmilek ġiex eżempji sewa. Athens, waħda mill-fatturi għalha kkollassat fil-pika tagħha, kienet minħabba l-Peloponnesian War. Kellha perjodu ta' paċi ma' Sparta, waqfu f'dak il-perjodu, però flok ħadet ir-ruħ u reġgħet qajmet il-gold coins tagħhom fuq saqajhom. Baqgħet tagħmel public works. Issa x'għamlet di biex tmantni l-armata u biex tmantni l-public works u hekk. Daw tilfu il-mining sites sewa ġew konkerjati mill-avversarji tagħhom. Allura spiċċaw jekk kellhom eżempju 1,000 kilos of gold, daw 1,000 kilos of gold daw bhom u ħarġu 3,000 kilos of gold, però x'ġara.
tħallat mal-bronz. Allura, dak iż-żmien ma kellhomx it-teknoloġija u l-intelligenzja li għandna llum biex we make correct judgment sewa, allura dak iż-żmien għadu fuq face value. Raw li jekk tara waħda tlaq iktar minn l-oħra. Mela x'għandha problema di qed tifhem. Allura dik kienet waħda mill-problemi ta' tal-manipulation fejn tidħol gold standard. Però mbagħad naraw li hija ovvja fil-verità għax il-karti nħolqu miċ-Ċiniżi sewwa u fil-140 BC iċ-Ċiniżi ħolqu il-paper currency. Daż ġara li daqs kemm rawa konvenjenti li tipprintja l-flus. Sewa, daqs kemm nipprintjaw spiċċaw ġabu il-paper currency outlawed. Sewa, u l-istess problema immanipulaw il-flus. Issa waħda mill-lenti ta' gold u l-oħra mill-lenti ta' paper currency. Sewa, issa jgħu l-azminijiet iktar kontemporani kif l-euro ġiet taffetwa lilna. Sewa, l-euro ilha maħluqa minn 1997 sewa u il-purchasing power tal-1 euro sewa tal-1997 illum il-ġurnata tilfet 54 cents. Vojdiri li kont tixri fin-nofs. Eżatt. Qed ngħidu. Vojdir hekk fin-1997 kont tixri b'1 euro dil-bajro, illum tiet 154 biex tixtriha l-istess bajro. Sewa, vojdiri sallum il-ġurnata l-euro tilfet 64.94% tal-purchasing power tagħha. Issa niġu l-iktar żminijiet kontemporani. U naraw kif ġejna iktar affettwati sewa. Mill-2013 s'issa issa qegħdin ninsew minn 1997 sa 2013, qed 2013 għal 2022 sewa. L-euro ġiet tilfet il-purchasing power 12 cents li huma ħafna. Ħafna iktar mill-li taħseb tgħidli kif u fejn hu l-effett. Jekk inti kellek ġol-bank 20,000 euro u daw inti nsejthom hemmhekk għad tapparsi nsejt li għandek 20,000 euro ġol-ik kont tal-bank sewa. Mid 2013 sa 2022 dawk l 20,000 euro għandek purchasing power ta' 17,857.14 cents. Vojdir vera tara digit li għandek 20,000. Imma x'ħad tixtri bihom? M'għandek xejn. Issa bieħed hawnhekk, minn 1997 sa 2022, lissa jekk ejja nieħdu l-istess ħsieb kelli 20,000 euro u minn 1997 l-ewwel sejthom jiena li għandi 20,000 euro l-bank. Sewa, il-purchasing power li għandi issa ta' 12,987.1 cent. Vojdiri ara kemm il-currency marret lura. Ażgur. Issa jiena naraw mill-lenti l-oħra tad-deb. Fit-2000s, id-deb kien valur 9.18 cents per gram. Sewa, illum il-ġurnata sada l-għodu kien 50.82 per gram. Ażgur. Sewa, u għala da mill-2000 sa 2022 41.64 €. U jekk tara grafs, żammu, jinżel dik in-naqa, però pal-medin jgħidu l-ekonomisti, sewa, in the next 6 years għandu jola 6 times, 6 folds. Sewa. Issa l-irħas li kien id-deb minn daż mill-law kien fl-aħħar ta' Diċembru tal-2013 li kien għandek ir-recession jisol minn ir-recession. Qed tifhem, vojdiri kien 28.05 € per gram. Jekk jiena kont aqli biżejjed u ħana ġiru żgħalek l-istess value sewa, 20,000 euro, sewa, jiena rnexxi li nixtri 713 grams sewa, li xtrajtom 28.05 €. Reġa tela d-deb ftit xhur wara, fl-2014 fl-4 ta' Marzu. Sewa, li tela valur ta' 31.31 cents. Sewa, sija niġu kemm qiegħed illum il-ġurnata d-deb. U għala is-sena
2021 €51.64 per gram. Jekk jiena kont taqli biżejjed u żammejthom il-713 grams li kont xtrajt, il-value tiegħu madux 20,000, ġi 36,235 17 cents. Vojt li dati għalek, purchasing power ta' 16,000. Il-figuri li tissemmi, ovvjament, huma interessanti ħafna għal-min, ovvjament, jinteressa ruħu f'dan is-suġġett. Pratikament, qed ngħidu hawnhekk li dak li forsi qabel konna nitqu bl-antiki, għax kulħadd kien iġemm għad-deb. U di, fil-verità huma għandhom jisu xi ħaġa sejf. U dan forsi nistgħu naraw ukoll fl-isfera internazzjonali, għandek pajjiżi bħal Russja li jinvestu ħafna fid-deb. Sfortunatament il-West naħseb jiena jgħidulhom li huma qed jitilfu insomma x'mhux jinvestu biżejjed fil-flus u dal-affarijiet, però at the end hawn meta tiġi jassi u no r-riżorsi. Ħan ikkorreġġik waħda hawnhekk. Meta ngħidu il-West qiegħed ħażin sewwa. L-affarijiet li jgħidulna huma skorretti. Tgħid li għala, l-Italja falluta? Jiġu jaqgħu jqumu l-Italja x'it-tielet pajjiż fid-dinja bl-ikbar gold reserve fid-dinja. Allura daw il-moment li ħadd falli l-currency. Żgur għandhom ħajtilhom mal-lewel. Il-problema minn investa kollox fil-currency. Eżatt. Għandek ir-Russja qiegħda top 5 ukoll, għandek il-Ġermanja ġiet is-second, u l-Amerika ovvjament qiegħda l-ewwel. Mbagħad għandek ovvjament iċ-Ċina qiegħda fil-5. Però bħala case study ta' ċina noqgħod attent kif inħares li għax l-istess ħaġa kien hemm naqa' manipulation tal-gold reserves. All right, issa ħammalu għal-domanda oħra. Mela, manipulation tal-gold reserves, kif ġrat? Da bażikament kien hemm din il-kumpanija sewa li ddeċidiet li taqbad biċċa blokka ħadid, il-gas vera b'gold sheet, sewa, u għandek ingott. Sakemm qed tigirfu qed tinduna li huwa deb, kif taqsmu minn nofs tinduna li mhux deb xejn, tifhem li hija affettwalhom 4%. Approximately ta' dal-aspett. Sewa. Issa hemm problem oħra fuq dil-biċċa ta' xogħol fejn l-affarijiet jinjolew. Għandek is-supply chain qiegħda diżastru bħalissa li ir-raw resources aħna naraw ħobża jekk intek qamħ għalik mhi xejn. Għax inti l-ħobża li qed tittik sodisfazzjon. Sewa, imma jekk immurant il-baker u ntih il-qamħ ħajamillek il-ħobż. Is-second ir-raw resource sewa dejjem għandek bżonn id-dawl inti, għandek bżonn ħafna affarijiet oħra sakemm il-ħobża tkun lesta, trid tibbaża fuq ċertu importations ukoll sewwa. Vojdiri anke l-effett li bħalissa dejjin fi trade war tista' tgħid il-West ma' ċina, infatti ċina dal-aħħar qabdet tattakka l-Lotwanja, il-pajjiż tal-Lotwanja sewwa, u qiegħda tagħmel pressure kbir fuq liju biex EU nations they embargo Lithuanian goods. Il-supply chain affettwat Franza, Germania u Sweden. Issa Franza l-bieraħ il-Ministru tal-Intern kien għadu kif qal biex wasal iż-żmien to punch back. Sewa, ovvjament, agricultural goods sewa din fil-kontroll ħafna minnu ta' Franza. Allura jekk dik qed tiġi affettwata u għandek il-portijiet kontrollati mid-ċina u għaddej bit-trade war, il-supply chain qiegħda damaged. Qed tifhem, allura di parti oħra, fattur ieħor li jrid taħares leh biex naraw għal xiex dawn l-affarijiet qegħdin jolew. Sewa, ma ninsewx ukoll. It-tkabbir tal-popolazzjoni mhux sostenibbli joħloq dan l-affarijiet. Sewa. Issa, x'taqt insaqsik domanda oħra. Pajjiżna bħal kull pajjiż prattikament fid-dinja il-COVID laqtitu ħażin. Għanna però, ovvjament, għalkemm il-gvernijiet jenu kemm setgħu fosthom għaw Malta Wage Supplement, kellek ċans tifriża daqsxejn il-lon, id-dejn f'dassen tgħidla minn surplus għamilna 3 biljuni dejn. U għandna biljun euro fis-sena recurrent expenditure biex jopera prattikament il-gvern. Issa ovvjament ħabba l-COVID idħul tal-gvern naqas għax għandek numru ta' negozji sfortunatament kellhom jalqu. Oħrajn naqsu ħafna mill-bejħ tagħhom, kellna l-problema ma' l-Ewropa fuq iċ-ċittadinanza li bit-tajjeb u ħażin tagħha di kienet qed tippompja miljuni ta' euro fl-ekonomija.
Taħseb li biljun euro tipo recurrent expenditure hija sostenibbli fit-tula għal ħafna snin? Fis-sitwazzjoni li qegħdin fiha żgulli le. Personalment jiena nemmen li iktar ma jindaħal il-gvern fl-ekonomija, iktar igerfex. Mhux politikament. Imma l-gvern da fl-aħħar mill-aħħar. Meta jiġi jimponi ċertu regulations u jimmanipula l-flus pal ma kellimtek jew jeżid iktar il-welfare state, etc. Inta qiegħed jidajjef ir-realtajiet, qed jipprova jipprolonga wkoll recessions, mhux għal Malta biss li huma dwar id-dinja kollha li it is inevitable, trid issir li issa aktar ma niddilejjaw sakemm tiġi dil-problema, sakemm niħandiljawha we face it, ħadd tibqa' tiġi qar kull sena li qed nevitawha. Sewa, issa l-gvern jirid inqas mis-social welfare system tiegħu li għandu u dak kulħadd iħobbhom mill-free goodies, però there's no such thing as free lunch. There's always somebody paying. Dejjem hemm xi ħadd qed jħallas. Biex inti ħadd xi ħaġa b'xejn, ħadd ieħor ħallas għalik. Issa jekk il-gvern mhux ħajaqbad u jibda jnaqqas minn dawn l-expenditures li għandu, problem kbar se jkollna, mod ieħor kif jista' jinnaqqas dal-impatt u billi ħares iktar ġo fih milli l-barra. Ġo fih qed nirreferi għal micro economics, ekonomija lokali u makro hija globali, internazzjonali sewa. L-Ewropa in ġenerali l-fokus tagħha kienet fuq makro biss, micro ma tantx tagħha daqshekk importanza sewa just sa full employment u daqshekk. Li fl-aħħar mill-aħħar small to medium sized businesses u l-businesses lokali huma il-lifeblood support tal-pajjiż. Biex il-welfare jiġi mantni il-kumpaniji nazzjonali li ktal qegħdin jippompjaw. Ma ninsewx ukoll li għandna l-progressive tax li dik iktar qed toħloq problemi flok equality. Sewa, il-progressive tax maħluqa biex suppost l-idea biex min iktar għandu iktar iħallas. Sewa, però fil-verità indirettament hija maħluqa minn għandu l-kapital ġo qiegħed hemmhekk preservat jħallas dik il-naqal għandu jħallas, però jien u inti ma nistgħux nilħu dak il-kapital biex nikkompetulu għal da bil-progressive taxation u di oħra ta' problema kbira li fl-istess ħin jekk mhux ħadd tiġi indirizzata in the long run ħadd tkun parti mill-kollaps. Inti qed ikollok flat rate ħalli jiena ninkoraġġik lilek tmur tistudja ġib iktar esperjenza, eċetera, biex taħdem iktar u taqli iktar. Voddir inti fil-fema tiegħek il-flat rate hija iktar ġusta milli qed naraw illum il-ġurnata x'tinċentiv ovvjament il-kulħadd isu jaħdem bl-istess mod, hekk tiflaħ taħdem. U l-ikwalità fejna fil-flat rate. Jekk jien għandi idea li inti qiegħed fuq sewwa fil-business tiegħek u jien għandi idea sewwa li jiena ħajja ngħidu m'iniex daqshekk b'saħħti daqshekk sewwa, jien nista' noħodlok it-transfer of wealth bl-idea tiegħi għax inti tispiċċa tfalli. Sewwa, li qiegħed hemm fuq inti għax il-gvernijiet qegħdin jipproteġuk sewwa għax dik ikun xorta fallejt. Problema kbira u dan li qegħdin ngħixu fih huwa żmien ta' crony capitalism. Kapitalizmu imħallat mal-Marxizmu sewa fejn appartijek għandek il-gvern qed tiżomm ċertu businesses hemm fuq qiegħed joħloq barriers to trade biex minnu żgħir ma jistax ikkompetilhom iħallihom hemm fuq sewa ċertu innovation regulations sewa indirettament inti meta tnejn dawn ir-regulations anke biex niftaħ il-business jrid inħallas ċertu X amount of biex nibda meta għadni qed nibda jiena ma nistax tikkompetili. Xi problema? Qed nara wkoll li bħalissa jisu qed tidħol l-idea li fl-Ewropa nagħmlu kollox l-affarijiet standard. Fl-istess ħin m'intix bil-Malti toqtol l-innovation għax dak li jkun qased tħallih biss jinvesti fl-idea tiegħu voldri jagħti ċaħdu pratikament minn idea ġdida li jaf tkun aħjar. Però mbagħad jekk tinnota jien dejjem tallimt trace the money. Jekk inti għandek farm
u trid bil-fors ċertu equipment sewa, u inti ħaddiet ma tistax tagħmilhom inti. Jrid ikollu ta' dak l-istandard. Ħal inti tittix bil-fors minn dak il-pajjiż sewa, jekk inti trid ċertu affarijiet oħra din kontrollat minn pajjiżi oħra. Sewa, voj dir inti ma tista' l-standardization apparti for safety measures. Safety measures għedha mek di tal-standardization biex inti tgħid għax for my safety. Deep down, mhux għax huma kattoliċi tajbin, biex jipproteġu s-suq ta' pajjiżi oħra. Sewa, voj diri fl-aħħar mill-aħħar, equality ma tiżistix u ħanejlek għala. Kollox differenti, kulħadd differenti, kulħadd għandu karatteristiċi differenti. Behavior differenti. Prodotti fiq differenti. Voj dir ma tistax tgħid kollox ikwali. Fejn jitlu drittijiet iva. Però li tedfa' kollox f'kaffa waħda. Ma tistax, għax il-ħajja ta' Malta u qiegħ ngħidu tal-Lutwanja, tal-Ingilterra, l-Ġermanja huma differenti. Huma kompletament differenti. Ekku. Issa qabel semmej daqsxejn inti, issa supply chain. Iva. Forsi qed nisimgħu ħafna nies, ovvjament kif tkellimna qabel qed igergru ħafna fuq il-prezzijiet li qed jolew, però ftit jafu li hawn il-problem enormi fis-supply chain. Kienu qed jgħidu sa ftit ilu li m'hawnx containers biżejjed biex jagħmlu transportations, dal-containers ħadd ma jaffej sparxxew alla jbirek minn fuq wiċċ id-dinja, dak nitkellmu miljuni ta' containers mhux wieħed. Però huwa fatt li min iġib ix-xogħol lej Malta. Illum il-ġurnata minn 3,000 euro qed iħallas 15,000. Issa, in-nies ftit jistgħu jifhmu li eżempju pakket noodles jekk tqiegħu ġo container, il-container kien jiġi koli iktar minn noodles li għandek ġo fih. Illum meta għandek minn 3,000 splodilek għal 15,000 fil-container, pakket noodles minn 50 cents da qed ikollu jbieħu 2,50, 3 euro. X'jista' jsir min-naħa tal-Ewropa x'da jidher li għandha kontroll assolut iċ-Ċina donnu fuq transportation. U l-Ewropi sa jinnaf isu kważi mhu jiġri xejn, kulħadd twaħħal f'kulħadd, minn waħħal fil-gvern tal-lokal, minn waħħal fl-Ewropa, imma fil-verità in-nies qed bil-Malti ħajħalsu ta' kollox. Winston Churchill jgħid kien jgħid sejn: "The further you look back, the further you can plan the future." Sewa. Aħna nafu li ċ-Ċajna fejt jidħol geoeconomics, geoeconomics nikkontrollalek ċertu wassi strateġiki tal-pajjiż, ċertu riżorsi, raw resources li għandek bżonn biex toħloq ċertu prodotti, qegħdin f'idejn ċ-Ċina. Sewa dan huwa fatt. Sewa. Issa meta jiev di situazzjoni inti qed taffettwalek id-decision making tal-pajjiż inti indirettament, bil-fors. Sewa. Allura x'qed jiġri? Eżempju, f'dal każ tal-portijiet, iċ-Ċajna qabdet X amount of containers, kisritom, dawn biex naħdmu. Ħafna mill-oġġetti jiridu jmurru tru ċ-Ċajna. Issa jekk iċ-Ċajna tesżom mumlok, mhux ħajġuk. Sewa. Issa vera l-Ewropa qed tagħmel baby steps biex tiddilja magħhom, però ħażdithom li ċ-Ċiniżi għamlet waħda tajba minn tnejn. Sew għaw minn ħafna ħzina li għamlet. X-trasport importanti strategiku ġewwa ċ-Ċajna, użat is-sistema Ċiniża kontri jom stess. Still mhux biżejjed, still hemm bżonn iktar policies biex l-interess Ewropew jiġi imħares, però qiegħda f'pożizzjoni fejn l-Ewropa ċertu decisions trid toqgħod attenta kif tagħmilhom. Għalxiex? Għax hekk inti id-dawl li qed ikkontrollat minn gvern ieħor. Kull ma trid tagħmel lilek il-kont. Allora, le, wrong decision making jaqtalek id-dawl minn għandek bil-life support qatilulek. Eżempju. Issa dak għas sempliċi semmejtlek. Sewa, issa ma ninsewx. Is-supply chain, jekk qed tikkontrolla s-supply chain, inti għandek power kbir. Allura l-Ewropa li ġrala għandha ċertu visions. Sewa, wieħed jista' jarahom fil-Lisbon Treaty, eżempju, fil-Lisbon Agenda. Sewa daw il-visions li spiċċaw ingħataw lil ċertu pajjiżi barra mill-EU daw l-investimenti li jista' jwered their mercy. Allura inti biex tieħu azzjoni
Bil-forsi tkun bil-mod, għax inkella għandek attakki ekonomiki ġejjin. L-aħħar wieħed li għadu kif ġara f'Diċembru l-għadda fuq dir mhux il-bot, il-Lutwanja ġiet attakkata għax irrekognajja Taiwan bħala pajjiż u ċ-Ċina attakkata ekonomikament. L-Ewropa kull ma tista' tagħmel defensive approach, ma tistax tagħmel offensive kif qed jgħid dal-Ministru għall-ilbieraħ ta' Franza li wasal iż-żmien to punch China back. I am interested, interessat ħafna biex inkun naf kif. Għax ma tistax qed tifhem għandek għadek marbutin. Jidher ifhem li tul is-snin qisha kważi kważi l-Amerika u l-Ewropa. Ovvjament, provajna napprofittaw ruħna miċ-cheap labor li kienha miċ-Ċina. Tajnihom prattikament il-knowledge kollu li kien hawn fl-Ewropa u hekk, daw talmu għax huma nies bravi voldiri u nies biżla li jaħdmu. U l-lum qed jużaw letteralment kontrina, u hekk tara ċ-Ċina l-lum il-poter li għandha. Anke l-Afrika qed tixtri prattikament kollox. I mean jinvestu hemmhekk. Fejjem ir-riżorsi li huma għandhom dawk ir-riżorsi naturali allura ovvjament ħa jiġu di voldri s-saħħa l-għanda voldri naħseb l-Ewropa bħala li kienet dominanza fid-dinja l-lum qed majna. Voldri naħseb ħajkonna hekk mhux ħajkonna erba' leaders fl-Ewropa ta' stoffa kbira. Ħaj nkomplu mbagħadu. L-Ewropa ġiet powerless. U iktar ma jibqgħu ngħixu f'żminijiet ideali, viżjoni ideali, iktar ħammur lura. Għax inti għandek superpower li tara kollox realistiku u l-interess ta' pajjiżha l-ewwel qabel xejn u tanisa, u għandek l-Ewropa, l-interess ta' kulħadd barra ta' nies tiegħek. Barra ta' nies tiegħek. U barra tal-Ewropej. Sewwa, l-Ewropa qiegħda f'pożizzjoni li trid tieqaf tattakka lir-Russi għax fl-aħħar mill-aħħar ir-Russi they are a big pillar fil-supplexxu jissupplexxuna għall-gas. Waqt li ftitilu għall-oħerba tiegħek biex għax kellhom problema sploda l-prezz tal-gas. Appunto. At the end baqgħu in-nies. Eżatt, eżatt. U iktar ħibqgħu baqgħu għalxiex. Għax meta inti għax inti tifhem l-Ewropa kif qiegħda tħares lejha minn 3D perspective. Palissa l-Ewropa da f'konflitti interni għax hemm l-libertà tal-bniedem qiegħda tiġi medda. Sewa, għandek il-konflitti li għaddejjin bejn l-Ewropa fil-geopolitical level mar-Russi, għax inti you always go to war with your neighbor. Xek. Mhux ma dak li qed inaħlaħra tad-dinja. Sewa, l-Ewropa qiegħda fil-pożizzjoni li hija apparti li taw l-affarijiet liċ-Ċiniżi. Bdiet mill-Amerikani l-attakki, biex ikunu fair. Jixtru lek il-kumpaniji Ewropej, kif jixtru an X amount of shares li għandhom il-full decision making, jabdu jalqu ilek. Għalxiex, għalli ħallu l-innovation fl-Amerika. Sewa, issa jekk mhux ħatqajjem l-innovazzjoni kemm f'militar, kemm f'kull aspett li tista' taħseb, l-Ewropa as we know it will cease to exist. Anke l-Ewropej infushom, ma ninsewx. Security analysts qegħdin jwissu li 2023 law il-West ħajmur gwerra kontra Ċina. Naffordjaw aħna niħendiljaw il-mistoqsija daw. Naffordjaw aħna niħendiljaw il-konflitti interni ġoliju u mal-borduri tagħna. Ta' żgullilek. U apparti hekk ħammurru f'konflitt ma' pajjiż li kontrollalek kollox lilek. Qed tifhem? Vojdir qegħdin naqgħu f'sitwazzjoni diffiċli li jekk mhux ħan jieħdu radical approach unfortunately. Mhux ħan kampaw. Mhux ħan kampaw. We'll cease to exist. Issa domanda oħra wkoll fix-xena lokali. Il-pagamin ma' Malta hija prattikament 780 euro f'idek fix-xahar. Hija sostenibbli li tgħix illum bl-għoli tal-ħajja li diġa kien hawn. U qed ikun hawn, efimni dak qed tkun tnej ma' raw raġel jew koppja insomma ħiexini. Prattikament da jridu jgħixu b'1600 euro fix-xahar. Illum nafu li l-loans ta' sempliċi flat. Għandek tmiem 100,000 euro, daw it-tnejn ħajfdallhom 600 euro biex jgħixu. Dik hija r-realtà li qed ngħixu llum. Ovvjament mhux kulħadd huwa fuq il-minimum wage u hemm elementi inti li f'ħajtek tistudja biex taqal iktar u forsi tagħmel investimenti voldri, però mhux nafu li mhux kulħadd kapaċi u mhux kulħadd jista' għax hawn nies li msikken kellhom background li
prattikament għandhom xort li għandhom xieklu. X'ħal għamlu b'daw in-nies kollha jinngħidlek minn dis-sena qed nara ħajjin għax volder jiena naħdem fin-negozju u naf il-prezzijiet kif splodew. Kif ħajjexu n-nies b'780 euro fix-xahar. Nerġa' ngħidlek. Il-problema mhux id-digit li huwa 777 sewa ta' minimum wage. Il-problema purchasing power. U għandek ħafna nies ġejjin mentalità, kulturi, way of living differenti minn tagħna minn pajjiżi tat-tielet dinja eżempju, li ma jimportax li jxulet min ja ġoflet, immintu l-mara bil-minimum wage mhux ħatejx, imma kollha bil-minimum wage. Ara għandhom communal pot, jixxerjaw kollox bejniethom, u għara kemm għandhom iktar savings minnek. Allura dil-problema qiegħda rruti fl-immigrazzjoni, vuoi dire li l-gvern mhux ħajqbatu jibgħat minnhom l-hemm u kontra l-Malta qed ngħidlek at this moment in time se kemm tiġi tiġi sustainable. Jagħmel de-inflation, jekk inti dil-kumpanija m'għandekx tambijax mhux nies biex iħadmuha, pakjaw itlaq. Qed tifhem? Kontrija tnejdlek għax jien irrid insib impjieg kontra żgħażagħ oħra tnejdlek, però fil-verità ġejjin żmien diffiċli dadu just the tip of the iceberg. Għandek biss 6-7 years of uncertainty min jgħidlek li qed certain u ħanippjana seba' snin oħra ngħidlek fuq xi qed tibbażhom dil-viżjoni. Għax għandek l-uncertainty, għandek il-problemi interni, allura mbagħad xa jiġri. Nafu palissa li anka biex minħabba dal-ħafna gwaljanzi u hekk sewwa, meta jibdew jitilqu l-kumpaniji li ovvjament taw il-weight supplements qegħdin iżommu inefficient and ineffective businesses afloat, mhux kollha. Mhux kollha. Għax eżempju l-Lufthansa last year kienet ġoħra set il-lajnuna kollha li ħadet mill-Ġermanja. Imma għandek kumpani li laqqas waslu qrib, kwart minnu. Tifhem? Voj diri, mhux kollha qed nirreferi għalihom, imma ħafna minnhom somewhere down the line jiridu jiġu bankrupt. Allura din qed isir ħafna mal-investments biex inżommuhom afloat minħabba il-kunċett ta' full employment sewa. Issinti trid li jkollok daqsxejn unemployment u daqsxejn depression għalfejn. Għax inti biex toħloq xi ħaġa and you progress to the next phase jekk inti qed fuq platta l-fidda minn tagħmel xejn. Imma jekk inti depress ħatagħmel xi ħaġa. Issa l-problema tal-minimum wage qiegħda hawnhekk. Jekk inti qed tipprova tgħin lilek innifsek, qed taħdem minn xogħol qed tagħmel ieħor, jew għall-inqas qed tiġib l-esperjenza f'ċertu qasam, qed tiġib il-kompetenza fuq kwalifiki. Però jekk qed tibqa' bl-istess rata ta' income, what's the point in staying in Malta? Yo, what's the point in tonfoq biex tagħmel il-kors inti? Da' kont eħe, kont ħan zid daqsxejn fuq domanda oħra li ti, minn survey li sar reċenti, u onestament għalkemm kont naħseb li l-persentaġġ għoli, però kont naqra daqsxejn sorpriż biex ngħid il-verità, għandek 70% taż-żgħażagħ Maltin qed jikkonsidraw jitilqu minn Malta. Issa aħna nafu dejjem niftaħru tajna l-vot li tfal prattikament ta' 16 sena, għax ngħidu għax nemmnu fihom, għax huma l-futur ta' pajjiżna, mingħajrhom ma nistgħux ngħixu, u da. Però jekk għandek daw in-nies kollha, prattika iż-żgħażagħ kollha, iridu jitilqhom il-pajjiż. X'ha jiġri? Jeni ovvjament mhux ħajtilqu 70%, imma ngħidu jitilqu lek 20. U ċ-ċansijiet ikunu li jitilqu lek l-aħjar 20, għax inti titil kuraġġ biex titlaq biex tibda barra l-pajjiż, irid ikollok forsi xi ħadd jiffinanzjak. Illum jiena qed nintaqgħu wkoll ma' nies fim il-ġenituri kważi qed iħeġġuhom jitilqu minn Malta. Veru. X'ha jiġri? Għax ovvjament hekk mhux ħajkollok di, ħa nintlew iktar imbagħad għax aħna peress qegħdu mhux aħna biss prattikament il-pajjiżi kollha ġiet kulħadd qiegħed l-ekonomija l-ewwel. Appuntu. Ħanġibu kulħadd bi cheap labor. Għax m'għadniex nattiraw dawk in-nies li bil-Malti kienu jitħallsu iktar mill-Maltin. Għax kienu jinnaf ikollok professur fil-mediċina, well and good jiġi, ħatma di, imma jekk ħanqogħdu nġibu ħafna ħaddiema tal-4 euro, x'ha jiġri mill-pajjiż? Għax daw, vodri forsi tista' tispjegaħ inti wkoll. Daw jaqalgħu qiegħu ngħidu iktar jaqalgħu 1000 euro xi jagħmlu l-overtime u hekk ħafna minnhom biżla vodri jiena bl-ebda mod ma nikkondanna lilhom daw pruvaw għal ħajja aħjar
li mhux ħadd jgħu tort, però il-gvern naħseb kull gvern qed joħseb il-pajjiż tiegħu x'qed jiġri. Għax dal-barranin minn 1000 euro kemm qed aħallu fil-lokal. Għax dik xi ħaġa wkoll li jisna ma niddiskutux. Di importanti li ngħiduha infatti. Inti meta għandek palma spjegajtlek qabel. Collective daw l-ġejjin pajjiżi minn ta' t-tielet dinja, u għandek l-Ewropej, il-West in general, li huma individuals sewa, aħna ma ngħixux ma' ħafna nies f'daqqa ġo flat, huma jgħixu mhux ħajdejqu, għandhom communal pot. Ħajkollhom percentaġġ imbagħad kbir over 50-60% qed din nitkellmu, li ħajbatuh pajjiżhom. Vojdieri inti l-GDP ta' Malta mhux qed jirrifletti l-vera output, vojdieri inti ġibthom daw biex jipproduċu għal-kbir u ż-żgħir ħajbqa' jaqla' fuq wiċċu. Sewa, u għandu iktar kompetizzjoni għax dik il-paga jekk ma tridx inġiblek tnejn minn dawk. Vojdieri, kif trid iżżommni lili hawnhekk? Kif trid iżżommni meta mbagħad għax inti trid tara wkoll ix-xeni kollha għandek ċertu orders, għandek religious, għandek justice, għandek state, etc. Sewa, kif qegħdin joperaw? Meta inti għandek kollox jaħdem kontra l-interess tal-Malti u tal-Ewropej, x'għaxa tiġri ġo pajjiżek. Sewa, ovvjament ħajabdu jiddejqu jitilqu lek lem għax daw li ġejjin sewa u ma smat iktar minni ġo pajjiżi. Sewa, allura jiena għamilt żmien naħdem ejja nġibu eżempju. Mela jien Malti għamilt żmien naħdem għax kont qed timbati fejn ħansib tlaqt mill-iskola qabel forsi u dħalt mature student sewa ġibt il-kwalifiki qed mela filli kont bla kompetenza ta' kwalifiki u filli ġejt ikkwalifikat. Parek qed nar issa li bil-kwalifiki xorta qed nikkompeti ma' daw in-nies jiena. X'options għandi, mhux nitlaq lem ikolli. Issa kontra l-interess ta' Malta qed ngħidlek, imma unfortunately, dilment li ħanibqgħu ngħixu f'politika li kull imkien jrid jidħol l-idealizmu, l-illusion, sewa, da palma jgħid Friedrich Nietzsche, ċertu nies jiridu jibqgħu jemnu gidba ħalli l-illusion tagħhom ma titkissirx. U ħanibqgħu ngħixu f'dil l-illużjoni, sewa li fallit kull imkien tista' tgħid, sewa, u minn qed tibati? L-anzjani tagħna. Għax jekk inti għandek sistemi differenti li iż-żgħir tal-familja jimmantni l-kbir tal-familja u l-klumpament l-anzjani tal-familja kollha jridu jimmantnu sewa u m'għandhomx pensjonijiet sewa. Jekk inti telqulek il-Maltin, vojdir ġa qed ngħidu aħna lill-pension system ħad ikrolla, vojdir il-pulizija ħajkunu bla pensjoni, l-armata bla pensjoni, l-anzjani bla pensjoni. Sewa, vojdir aħna dawn fajnhom bżar flajnejn tajnihom short-term gains u long-term gains full of repercussions kollha intoppi. Sewa, jekk telqulek il-Maltin m'għandhomx l-istess behavior daw li ħajkunu Maltin erbatin oħra u ħajk. U xi ħaġa wkoll li nara jiena li daw il-barranin ovvjament mhux kollha jiġu hawnhekk b'mod permanenti. Volent għandek xi ħadd jafġilek 5 snin sitta għala flus li għalih huma flus kbar li taqal 1000 euro fix-xahar. Sfortunatament ħafna drabi ma jsirx enforcement biżejjed allura daw terġa' laqqas il-ftit bololu hekk ma jħallsu. U Volderi mod jifda xejn fil-kaxxa u kif qed tajjeb inti. Għanna problema ta' aging population, vodri popolazzjoni qed tixxi ħafna Malta u fl-Ewropa kollha. Dik il-verità, I mean tfal mhux jagħmlu in ġenerali in-nies. U kif qed tgħid inti qagħda pita għandha ma ħajħallas il-pensjoni da mhux jiena nemmen mhux biex tbeżza n-nies, però hija realtà intak mhux ħajkollok tfal żgħażagħ jaħdmu, jew żgħażagħ li qed intellgħu ħafna minnhom qed ikunu b'ħafna problemi, għax dik hija problema oħra. Inti jista' jipproduċi xi ħadd li jiflaħ u intelligenti. Voldri mhux qed ngħid jiena li tkun tajjeb fuq il-kompjuter, jiena jista' xi ħadd li kapaċi jibni. Kulħadd huwa tajjeb fil-kompetu tiegħu. Hemm qed ikun għandna ħafna nies li prattikament qed ikunu kważi daw huma kompetenti f'xejn, ħlif li jippruvaw jidħlu mal-gvern. Voldri dħalt għall-gvern ma' 18 u sal-pensjoni tibqa' hemmhekk voldri da. Naħseb hemmhekk jiena ħankomplu mbagħadu iktar. Il-problema dawek, għax fi żmien li qegħdin palissa, aħna qegħdin ngħixu żminijiet l-istess pal-Great Depression sewa, simili,
Pero għandek iktar fatturi qed play sewa. Il-main cause palissa li għandek balance sheet recession fil-privat. Allura l-gvern jgħet joħroġ jgħet jiddejjen flok il-privat. Mbagħad kif is-sitwazzjoni tinbidel il-folja. Il-problema da hekk issa li jekk inti żgħażagħ ħajbqgħu jitilqulek inti biex ħadd iġġenera l-flus, jekk inti qed jissaħħaħlek il-black market u il-market innifsu qed jitkissillek ħabba policies li ma tridx tiddressja għax inkella ma tkunx policies xellugin biex niftehmu. Jekk inti tiddajverti jew tgħid xi ħaġa kontra, tispiċċa persegwitatha. Vojdiri, ħawar kif ħaġġib inti growth, kif inti iż-żgħażagħ ħatħalihom hawnhekk, xi protezzjoni tittihom? Di rajnija issir jekk tagħmel anthropological work. U tħares lura li past cases, eżempju, ejja nsemmu dal-każ sewwa, kemm il-xelluk, għax il-xelluk estrema l-ewwel ħareġ sewwa, u jikkondanna li huwa każ femiċidju u anzi l-biera ħarġet dottoressa Veronique Dalli biex tiċċara li murder it's murder. Simple as that. Vojdir m'hemmx għax raġel jew għax Ewropew, etc. Murder huwa dejjem ħażin. Dejjem huwa ħażin. Imma press li għandek ċertu idealizmu, sewwa kulħadd jaħtaf. Qed nikkategorizzaw kollox praticament. Eżatt. Jekk sar ħażin mhux ngħidu wara saret ħażin u hekk. Problema kbira li jekk mhux ħanixxiftjaw il-political approach tagħna. Wasal iż-żmien li kemm il-left u kemm il-right u bifer jiddiżolvu għax it was something else. Le, ekku. Politics ta' xi ħaġa ġdida. Eżatt, eżatt. Xi ħaġa l-politika hija organika. Jekk qabel il-Knisja ma kienx taċċetta, mhux il-Knisja biss, is-soċjetà ma kienx taċċetta żwieġ omosessuali, issa llum il-ġurnata jekk inti tkun differenti fis-sess oppost tiegħek u taħseb lil dak tħobbu. Affarijiet. Għalxiex għandi jiena niddaħħallek biex ma tħobbux. Le, ma xejn, demment li ma tagħmel ħsara l-ħadd. Qed tifhem. Għoldu li kulħadd jagħmel. Però bil-libertà tiegħek inħallik tagħmel li trid. Il-problema meta inti bil-libertà tiegħek qed taftaħwa l-libertà tiegħi. Hemmhekk ikollna l-problemi. Xtaqta wkoll insaqsik xi ħaġa żgħira. Dal-aħħar ġie diskuss it-taxxa minima tal-15% fuq il-kumpaniji l-kbar. Issa Malta nafu. Voldri jilu minn żmien il-nazzjonalisti da' masax, voldri ma sax waħlu fil-gvern preżenti bl-ebda mod. Ħafna kumpaniji ġew Malta għax iħallsu 5% taxxa. Once li dit tal-15% li l-gvern Malti għal xi raġuni u jidher anke l-oppożizzjoni kważi qablu magħha li minn 5 titla' l-15. Taħseb li l-investiment minn Malta ħajonqos. Għax jien naħseb dawn il-kumpaniji kienu qed iħallsu kien ikollhom turnover ta' miljuni kbar ta' flus fis-sena. Which 5% għalina kienet kun tajja, bax dak jagħmel turnover ta' 100 miljun, għandha 5 miljuni, tagħmel biċċa triq jew jien naf. Barra tan-nazzjon. Eh. Il-da, issa daw taħseb ħajibqgħu għax jiena, jekk jien ħanipprova nidħol fiż-żarbun tagħhom. Jekk jiena ħadd neħili l-dita l-5%. Wer qed nibqa' Malta, jew immur jien naf pajjiż li huwa ikbar, li m'hawnx din l-overpopulation, li m'hawnx il-kirjiet. Biex toqgħod enormi ġo fihom, għax naħseb jiena titmu l-Londra jew hekk biex issib il-kerjiet li konna ejja ngħidu pre-COVID. Taħseb daw ħajbqgħu hekk. To be fair, l-Eastern Europe is the next rising economy, no doubt about it, anke l-Ġermanja kellha tieqaf mill-attakki ekonomiċi fuq Poland u Hungary għax kienet ħadd tikkollassa. U Poland ħad tkun major player fl-ekonomija li ġejja li ħadd tirreplace l-Ġermanja in the end of the day. Il-corporate tax jiena bħala ċittadin naqbel magħha għalxiex għax qed ngħidlek l-istess qed jiġu nies bla lealtà li l-pajjiż jagħmlulek perjodu jitilqu hemm. Jaqgħulek flus esaġerati sewwa, nista' mmur jien magħhom qed tifhem, però I don't believe in li niggambilja flusi. Qed tifhem. L-ewwel ngħix, mbagħad niggambilhom. Qed tifhem. Vojdiri, joking apart, il-problema tal-corporate tax, inti kull min iġġojnja li ju, kulħadd iġġojnja for their own terms. Malta terms tagħha kienu li jikollha li tista' tilab bit-taxxa. Dik biss għandha profits Malta m'għandha xejn iktar, m'għandix riżorsi jew xi ħaġa sewwa.
Issa, il-corporate tax edha ħataffettwana ħafna lilna il-Maltin, tgħidli għala. Għax minu inti għandek ħarki sewa, min hija f'daw il-ġixfilati ħajspiċċa bla xogħol. Sa 2030 ħajintilfu 300 million jobs fl-aħħar mill-aħħar. Sewa, dawn ta' fuq ħajibqgħu u ħanejlek għala. Għax inti qed l-idea għal xi xaċċettawha mhux ħaċċettaw ilek għal xejn. Għall-inqas minn daqshekk mhux xwieċ il-politiċi l-għandna. Però il-biċċa xogħol li aċċettawha biex inġibu l-headquarters ta' dawn il-kumpanniji u joħorġu l-operat tagħhom elsewhere. Sewa, voj diri bekk aċċettajnija, l-investimenti ħajon su xorta, voj diri mux etni tlaħi kunu flying colors palma kienu fl-aqwa zmin, inti fil-business cycle, 2017-18, it was our peak. Mux jek la dubju, bittajab jow ħazin akken. Eżat, eżat. Voj diri, mussen kunu palma kunu 17-18, bizbis saħna fil-business cycle edin, fil-contraction phase, għadna laqas missejna l-iħ. Voj diri, irridu noqodu attentu wkoll x'policies noħolqu kemm ħanibqgħu nħarsu lejn il-makro, irridu naħsbu fuq internament il-mikro. Issa, fadlilna biss madwar 3 minuti għax siha taret, fimni affarijiet interessanti ħafna. Għal konklużjoni, għandek forsi xi suġġerimenti li tixtieq tgħaddi at the end lill-gvern fl-aħħar mill-aħħar għax għodik biex forsi intaffu daqsxejn mill-problemi li hawn. U li għat iridu jiġu, għax kif bil-pandemija vol diri zgur dis-sena pratikament kważi ġeja moħlija zgur, at least sas-sajf. L-opinjoni l-iktar li nistantija u għal-publiku, għax il-gvern għandu sistema jimma naqbilx maħħa u mux ħanqblu għax jien nimxi mod realistiku u jimxi mod idealistiku. It's nothing out of the world, pero li kieku nista, intek xi pariri, why not? Però il-poplu li ħaġa ma ngħidilhom jiena inutli tħallu flus kontanti l-bank, aqdu dawk il-flus u konvertjawhom f'deb. Il-problema li peress ġejna graylisted, Malta ġiet ibbenjata mis-suq internazzjonali tal-precious metals, fejn tista' tixtri d-deb, gold bullion, gold avenue, you name it. Malta ġiet banned. Sewa, imma ħadd ma jitkellem fuq għad il-problema. Ma nissuġġerix li nxtraw shares at this moment in time, nissuġġerix deb għax fl-aħħar mill-aħħar kif ħajkollha sa kollox dawk huma flus. Sewa, nissuġġerixxi wkoll li min għandu xi idejat jibda jniżilhom joħloq business plan għax il-qudiem ħajkunu importanti. U l-gvern jrid jagħmel deregulation f'ċertu affarijiet għall-Ewropej u għan-nies tal-lokal Maltin sabiex ikunu jistgħu joħolqu prodotti u servizzi ġodda. Biex naslu għal dan l-aspett irridu nbidlu l-filosofija kif inħarsu li d-dinja fuq ċerti angli li qed nirrestriktija kiena milli titkellem l-opinjoni tiegħek ġej innaqqas iċ-ċans 50% sewa milli neċċivjaw xi ħaġa sewa li tiġi offendu by words. I'm sorry, you're weak. Għandek bżonn tagħmel arti marzjali ħalli tkabbarna il-konfidenza tiegħek qed tifhem u m'hemmx għax inti da stess jew da, whatever the sex, you're still a human, you're still vulnerable, go for it. Lekku. Ftit sekondi, kemm nsaqsik waħda ta' malajr, vjova. Tkellimt ukoll ftit fuq cryptocurrencies. Di xi ħaġa li ovvjament fl-Amerika u fid-dinja kollha, anke Malta u nies li jinvestu fiha hekk. Taħseb li worth it li jibdew jistudjaw at least in-nies fuqha iktar mill-li forsi jinvestu minn ma jkunx jifhem għax tkun tifhem daqsxejn. Jien onestament kontrihom il-Bitcoin u ħanejlek għalfejn. Il-kripto bażikament bħalissa qiegħda ġat mur ħażin ħafna vuj dir iktar għal grav disastru qiegħda tmur. Id-deb jiena gold standard supporter minix Bitcoin and cryptocurrency supporter. Tmur għas-sotu li qiegħda. Eżatt, vuj diri fit 2018 central banks bdew jiċċekjaw jagħmlu riċerki tagħhom biex jaddottawha bħala national currency meta tikkollassa, voj diri 2018, so 1+1. Voj diri kif tiġi centralized, all the benefits li kellha di ħajspiċċaw. Voj diri what's the point in investing in something li in the long run mhux ħadd tkun saketa. Alright, Terence, nirringrazzjak ħafna tal-programm tal-li ġejt u spiegħajt l-affarijiet li forse ma danċ nisimaw fuq il-medja lokali għax id għadda xej differenti u ovvjament jena nemmen li kulħadd għandu jkollu l-libertà li jesprimi ruħu
nemmen li wkoll hekk ikun għawdea diversi jista' forsi joħorġ xi ħaġa ħjar fil-futur għax da inutli toqgħod dejjem l-istess affarijiet tisma' l-istess affarijiet u jew qatt ma jsirx jew dejjem isiru l-istess. Folder grazzi inawguralek suċċess anke għal Masters li qed tagħmel u nispera nintaqgħu l quddiem nerġgħu għal xi programm ieħor. Nirringrazzjak tal-opportunità. Nirringrazzja lit-telespettaturi tal-li kienu magħna l-lejla, l-lejla t-tajjeb.